Ix-Shadow Minister Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern iwaqqaf il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Azzopardi qal dan waqt il-programm Disset li ddiskuta s-suġġett wara rapport pożittiv tar-regolatur. Ġifieri m'intomx beħsibhom iġġedduh, testenduh, dik li tinkun naf. Le. Le, ġifieri tieqfu hemmhekk. Azzopardi qal dan anke jekk fid-dokument ta' qabel il-budget il-Partit Nazzjonalista qal fejn għandhom jintefqu l-flus li jidħlu mill-programm. F'Disset Azzopardi kien negattiv biss, għalhekk stona ħafna mal-kumplament tal-mistiedna. Pożittivi wkoll kienu l-aġenti li tkellmu mar-regolatur li tkellmu b'mod tajjeb dwar l-uniku programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea. L-avukat Kevin Dingley, wieħed minnhom, spjega ma' Disset li l-iskrutinju li jsir biex persuna tkun eligibbli tinvesti fil-programm huwa kbir. Il-proċess ta' due diligence illi jsir, issa aħna nagħmlu due diligence tagħna wkoll għax irridu nibdew l-ewwel tibda l-aġent tittaranti li ma' klient qed taċċetta tajjeb qabel ma tresqu lejn identity multa dak huwa diġà l-ewwel responsabilità tiegħek. Ma mbagħad identity multa għandhom mezzi tagħhom ferm aqwa u jiflu kull applikazzjoni breqqa sewja. Nista' ngħidlek pereżempju illi kellna numru ta' klijenti tagħna li ġew aċċettati u diġà ħadu l-passaport Malti, però kellna wkoll xi ftit illi ġew rifjutati. Anki jekk aħna speċi ta' skantajna li ġew rifjutati, ma dak huwa sinjal tajjeb illi x-xogħol qed isir sew. Fil-waqt li hemm miljuni ta' euro li daħlu fil-fond konsolidat u qed jintużaw l-ħtiġijiet ta' kuljum, iċ-chairman tal-fond David Kurmi qal li mis-sena d-dieħla parti mill-flus iġġenerati se jkunu s-sors ta' proġetti ġodda. Il-legal notice 2 tal-2015 hija pjuttost ċara ta' kif jistgħu jintefqu daw il-flus u jiġu allokati. Daw jistgħu jiġu allokati prinċipalment għal miżuri u inizjattivi li għandhom natura soċjali, proġetti ta' importanza nazzjonali u wkoll għal posterità tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Fil-waqt li il-board qed iħejji pjan, qed iħejji strateġija, jidher li dawk l-oqsma li se jingħataw importanza huma l-oqsma soċjali, l-oqsma ta' inklużjoni soċjali, tas-saħħa, tal-edukazzjoni, tar-riċerka u tal-innovazzjoni.